F'Mejju l-Kummissjoni Ewropeja se tippreżenta aġenda ġdida dwar l-immigrazzjoni. Ħabbar dan il-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni, Affarijiet tal-Intern u ċ-Ċittadinanza Dimitris Avramopoulos waqt żjara f'pajjiżna fejn l-ewwel impenn tiegħu kien żjara fl-Uffiċċju Ewropew għall-Immigrazzjoni u l-Ażil l-EASO. Qal li dan se jwassal biex il-pajjiżi milquta b'din il-problema fosthom Malta jingħatalhom appoġġ tanġibbli. Dan permezz ta' politika komuni tal-ażil li se tkun adottata u implementata fl-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissarju ddeskriva din l-aġenda bħala tattika iktar realistika u holistika. Avramopoulos ammetta li fil-passat Malta ma ngħatatx li kien jixraq ilha, iżda issa huwa ottimist li s-sitwazzjoni se tinbidel u li din il-bidla se tinħass f'pajjiżna. Malta is not alone in front of this challenging issue. Europe is standing side by side with Malta in order to face and address this issue in a more effective way. Il-Ministru tal-Intern saħaq li l-preżenza tal-Kummissarju f'pajjiżna hija turija ċara li Malta issa se ssib l-għajnuna li jkollha bżonn mill-Unjoni Ewropea. Il-Kummissarju Grieg fisser kif dan huwa possibbli għaliex l-Unjoni Ewropea qed tbiddel l-attitudni tagħha u l-Istati membri qed jifhmu li l-immigrazzjoni hija responsabilità konġunta u mhux problema ta' pajjiż wieħed biss. Iżda l-problema ta' monti kbar ta' migranti bla preċedent titqis fil-kuntest ta' sitwazzjoni inkwetanti ta' wħud mill-pajjiżi madwar il-Mediterran. Għalhekk flaqa mal-Prim Ministru Joseph Muscat kienet diskussa s-sitwazzjoni tal-Libja li żiedet l-influss ta' migranti fl-Ewropa. Il-Prim Ministru reġa' tenna li Malta tippreferi soluzzjoni politika milli azzjonijiet li jistgħu ikomplu joħolqu allarm f'dan il-pajjiż fraġli. Joseph Muscat u Avramopoulos qablu li bil-livelli ta' terrorizmu li qed jiżdied jeħtieġ li fil-qasam tas-sigurtà tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn l-istati membri u mal-pajjiżi minn fejn qed jitilqu l-immigranti.